Fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni fil-każ ta' Michael Caruana Turner, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li tajjart minn persuni meta tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu u jsuq fi triq George Borch Olivier San Ġiljan. F'liema inċident tilef ħajtu Tim Sholton, żagħżugħ ta' 19-il sena. Fost ix-xhieda kien hemm dik ta' uffiċjali tal-pulizija u tobba mill-isptar Mater Dei. Fil-qorti il-kuntistabli Alfred Bray spjega kif għall-ewwel Caruana Turner ma tomx l-isem propju tiegħu, għalilhom li jismu George Patch, iżda ftit wara ndunaw li ma kienx qed jgħid il-verità għaliex sabu d-dettalji tas-sit tal-karozza involuta fl-inċident. Is-Subaru kienet irreġistrata fuq missier Caruana Turner. Is-Surġent Mark Cremona spjega x-xena li sabu ma' wiċċhom il-pulizija malli waslu tifrik ma' kullimkien, żraben f'nofs ta' triq, qalblu ta' dawl imkisser u bank li tfarrak għal kollox bid-daqqa tal-karozza. Tkellem ukoll is-Surġent Edmond Fenech illi kien għaddej mit-triq sekondi biss wara li seħħ l-inċident u spjega kif ma seta' jara xejn bid-daħna kbira li kien hemm u malli niżel mill-karozza l-ewwel mara kien l-Olandiż mixħud f'nofs ta' triq bid-demm ħireġ minn ħalqu filwaqt li kien hemm persuna li fi ftit ħin niżlet tagħti is-CPR lil Sholton. Michael Caruana Turner qed jiġi akkużat li b'negliġenza ikkawża l-mewt ta' Tim Sholton li kellu 19-il sena u li weġġa' 5 persuni oħra. Jinsab akkużat ukoll b'sewqan perikolus u li saq taħt l-influwenza tax-xorb. Caruana Turner qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi. Il-każ ikompli fil-5 ta' Settembru.